Din hija dar Arkam, dar li nfetħet fis-sena 2000 fejn minn dak iż-żmien law kompla jsir iktar investiment fiha sabiex tagħti l-aqwa servizz lil persuni b'diżabilità. Illum din id-dar tilqa' fiha 15 resident kif ukoll numru ta' persuni li ta' kuljum jagħmlu użu mis-servizzi offruti fosthom Therapeutic Pool u Malti Sensory Room. U apparti din id-dar hemm ukoll żewġ djar fil-komunità li jakkomodaw 10 persuni oħra. Waqt żjara li għamil Fajn Sielem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech tkellem dwar kemm huwa importanti li dawn il-persuni tingħatalhom id-dinjità li jixirqilhom filwaqt li jibqgħu jagħmlu parti mill-komunità. Proposta li tinsab fil-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista. Aħna l-politika tagħna hija msawra madwar il-persuna u għalhekk anke fejn jidħlu il-disabilità f'pajjiżna kemm f'Malta kif ukoll f'Għawdex aħna jidhrilna fil-waqt għandna nibqgħu nżidu anke s-servizzi lill-Gvern ikun qiegħed minn żmien żmien jixtri mingħand il-privat rridu naraw li jinfetħu aktar djar li jkunu fil-komunità. Irid ikollna allura servizzi li jkunu aktar speċjalizzati u aktar personalizzati. Illum kelli l-opportunità proprju niltaqa' ma' persuni li jgħixu fid-djar bħal dawn u hemmhekk tara kemm għandhom aktar valur miżjud fil-kura li huma qegħdin jingħataw, fl-attenzjoni li qegħdin jingħataw, fl-esperjenza li huma qegħdin jgħixu l ħaġa flimkien fid-djar li jkunu żgħar u allura jkollhom anke l-identità li jsejħu dik id-dar tagħhom, ma mbagħad flimkien mal-carers ikunu jistgħu anke jagħmlu huma xogħol fid-dar u jieħdu ħsieb ta' xulxin. Jakkumpanjaw lil Bernard Grech għal din iż-żjara kien hemm Anne Marie, il-mara tal-kap tal-Partit Nazzjonalista, kif ukoll id-deputati Claudette Buttigieg, Joe Ellis u Chris Said.